F'pajjiżna twildu 37 tarbija minn koppji femminili permezz tal-IVF. Ħabbret dan il-kap eżekuttiv tal-Awtorità dwar l-Embrjuni Simon Attard waqt konferenza tal-Assembleja tal-Kunsill tal-Ewropa bit-tema Equality for Rainbow Families in Europe li tellet f'pajjiżna fl-aħħar jiem. Rappreżentanti minn pajjiżi differenti fl-Ewropa orew it-tħassib tagħhom dwar l-ugwaljanza fejn jidħol il-proċess tal-IVF. Fil-fatt ġie spjegat kif fl-Ingilterra persuni f'relazzjoni tal-istess sess femminili jridu jħallsu 20 ta' eluf ta' euro biex jagħmlu l-IVF. Intervent li sar mill-Italja spjega kif wara li nbidel il-gvern dak kollu li kien inkiseb fil-passat tneħħa u issa persuni LGBTIQ ma jistgħux jaċċessaw dan is-servizz u iktar minn 30 każ ta' koppji femminili kellhom ibidlu ċ-ċertifikat ta' twelid ta' trabi tagħhom biex jirrikonoxxi biss mara waħda bħala ġenitur. Dan huwa kompletament il-kontra da dak li qed jiġri f'pajjiżna, hekk kif fl-aħħar snin l-IVF beda jiġi offrut b'xejn lil kulħadd, irrispettivament mill-ġeneru jew orjentazzjoni sesswali. Ġie spjegat ukoll li l-Gvern ħallas għall-mediċina kollha li tingħata waqt il-proċess tal-IVF u jagħti mizzja għalif lil ġenituri self-employed li jagħmlu l-IVF.